Żagħżugħ ta' 17-il sena li jgħix ħal-qormi baqa' miżmum taħt arrest wara li kien mixli li kkaġuna l-mewt ta' Kmir Badur Pun, Nepalist ta' 42 sena li kien qed iwassal l-ikel bil-mutur. L-inċident fatali seħħ il-ħadd ftit wara l-5:15 filgħodu fi triq Salvu Bsajla Birkirkara. Bisem iżagħżugħ in-nazzjonalità tiegħu ma jistgħux jixxandru fuq ordni tal-qorti u wieġeb mhux ħati tal-akkużi. Il-ġufni ġie akkużat li saq il-vettura f'diversi lokalitajiet oħra u li wara li seħħ l-inċident allegatament ħarab minn fuq il-post, ħalla li tfajla passiġġiera miegħu mitlufa minn sensja u ra li l-vittma bajnieh magħluqin. Kien mixli wkoll li saq bitraskuraġni u b'mod perikolus li saq taħt l-effett tax-xorb ma waqax meta seħħ l-inċident u li saq bla liċenzja tas-sewqan u bla polza tal-assigurazzjoni. Kien mixli wkoll li minn barra li kkaġuna ħsanat fil-vettura li kien qed isuq ikkaġuna ħsara fil-mutur tal-vittma u seba' karozzi oħra. Fl-ewwel prosekuzzjoni spjegat li l-Maserati li kien qed isuq l-akkużat kienet ta' tijuh u dan għadda ċwievet lil missier l-akkużat u meta l-missier mar jorqod aktar xi l-akkużat ħa ċwievet mill-kaxxun. Id-diviża talbet il-ħelsien mill-arrest iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba natura gravi tal-każ, il-fatt li l-akkużat ħarab minn fuq il-post u biżetan traċċ tal-provi minħabba li qed imxieda li jridu jixtu. Difiża argumentat li l-akkużat ikkopera mal-pulizija li tal-konsens tat-test tal-breathalyzer li kien f'livelli ta' madwar 40 u li hu minuri u fajnin il-ġudikatura għandu jiġi konsidrat bħala persuna vulnerabbli. Fi kliemu l-avukat difensur qal kulħadd jaf kif ikun is-sewqan tal-muturi, dikjerazzjoni li qajmet furur mill-prosekuzzjoni il-Maġistrat Charmin Galja ċanfritu għax skonta u argument li ma jreġġix. Il-prosekuzzjoni argumentat li mhux tal-li ħa karozza kien bla liċenzja, iżda d-test tal-breathalyzer sar 5 sigħat wara l-inċident, fejn il-livelli tal-alkohol ċertament kienu aktar baxxi. Diviża tenniet li hu vulnerabbli u l-akkużat allegatament induna li għamel straġi u beża'. Fit-tmiem mis-sottomissjonijiet il-Maġistrat Galja ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest u għalhekk iżagħżugħ baqa' miżmum arrestat.